Jiena ser nitħadded daqsxejn in-ġenerali, impejjeb il-ħxejjex u ħwawar illegali. Naf li l-maġġor parti tan-nies jagħmlu bħali, kulħadd tal-għażobbu mill-effetti kollaterali. Għax ngħixu ħajja waħda u biss, għalhekk min imiss biex jieħu nifs jikkalma bis-sensi, jinsa l-inkwiet fi żmien ta' paċi kif ukoll fi żmien ta' ġlied. Arani nkebbes wieħed wara l-ieħor sakemm niġi waqta norqod u mbagħad inqum lada u nerġa' nirrepeti l-istess atti dawn huma fatti. Żumbret ieħor elaborat fil-laboratorju sigriet, extrej mimlija rawċi surmiet tadni l-istess persuna. Jiena qatt ma nbilt weliet u ġewwa tamliet u mbagħad mort noqgħod il-awra fejn it-taħwit qatt ma naqas anzi aktar żdied. Tinżel sal-pjazza tieħu birra mal-ħbieb u mal-art tispiċċa f'baħar ta' nkwiet. Fuq dawn il-gżejjer dejjem jiżdied it-taħwit, min għandu domna u min għandu salib. Ħabib, iż-żmien jagħtina parir, tisma' għax bil-fors iżda temmen biss jekk trid. Fuq dawn il-gżejjer dejjem jiżdied it-taħwit, min għandu domna u min għandu salib. Ħabib, iż-żmien jagħtina parir, tisma' għax bil-fors iżda temmen biss jekk trid. Ta' 21 sena jiena tlaqt mir-raħal, mort noqgħod ġewwa San Pawl il-baħar. Kantuniera l-bot minn triq it-tamar tifel bla sabar dejjem mext fil-faqar. Min ġu fommi sakemm nispiċċa f'qabbar dejjem daħna inħossni qisni qiegħed fuq il-qamar iżda nibqa' nobżoq u nirrima. Naqlalek aktar ħara minn kemm qatrat latrina. Il-ħajja hija rutina, ċiklu katina, isma' minni u żomm il-bot mill-eroina. Għax dawk il-labar se jibbatuk fil-qabar għax qed tmur tieħu l-kura, tibda programm tieħu l-mistura xorta tibqa' dipendenti. Jissir bniedem differenti, violenti, meta ma jkollokx għadmek juġak u tkun trid tispiċċa tagħmel min kollox biex takkwista ftit. Fuq dawn il-gżejjer dejjem jiżdied it-taħwit, min għandu domna u min għandu salib. Ħabib, iż-żmien jagħtina parir, tisma' għax bil-fors iżda temmen biss jekk trid. Fuq dawn il-gżejjer dejjem jiżdied it-taħwit, min għandu domna u min għandu salib. Ħabib, iż-żmien jagħtina parir, tisma' għax bil-fors iżda temmen biss jekk trid. Jekk għadek m'għandu ngħid il-hip hop huwa arti, stil ta' ħajja, parti minn ħajti. Nobroma fil-lubretti u niktiba fuq il-karti, nobżoqa minn ħalqi m'għandix ħin x'naħli, norqod u nistrieħ biss meta mmut. Ngħidha kif inħossha mhux biex inħaxxen il-but, anzi pjuttost bil-maqlub. Ftit japprezzaw uħud jikkritikaw fil-waqt li l-maġġor parti qasbis juru interess. Jien nagħmilha għall-kultura mhux għall-fama u s-suċċess. Niġi jalla bibi milli jgħidu l-massa, kull jum impejjeb mill-ħadra biex nirrelassa. Xi wħud jittabu biex jaħarbu mir-realtà iżda jispiċċaw jaqgħu f'nassa. Akbar illum donnu li f'kur laħal, il-valuri tal-ħajja baqgħu sejrin il-baħar. Fuq dawn il-gżejjer dejjem jiżdied it-taħwit, min għandu domna